Meta mmorru fil-ġunna tagħna kif ninsab jien bħalissa, naraw il-ġmiel tal-fjuri jiftħu. Imma jkun hemm ukoll xi fjuri li jitħassru jew jitqaċtu bir-rieħ. Ma jkunux sbieħ, imma ma jfissirx illi dawn il-fjuri imħassra m'għandhomx potenzjal li jarmu il-ġmiel, għaliex kif jgħid wieħed kittieb, il-ġmiel ma taraħx b'għajnejk imma taraħ b'qalbek. Veri il-ġmiel mhux dak li jidher, mhux dak li huwa apparenti, imma dak li hemm fil-fond tal-ħaġa. Jekk qegħdin nitkellmu mill-ġmiel tagħna l-bnedmin, il-ġmiel tagħna qiegħed moħbil. U jekk irridu narawh bil-qalb u mhux bl-għajnejn. Il-Mulej Ġesu għandu din il-kapaċità illi jara il-ġmiel anke fejn hemm il-ħmieġ, fejn hemm l-ikraħ, fejn hemm id-dnub. Aħna qegħdin f'dan iż-żmien sabiħ, tar-Randan, żmien illi jenna biex inħallu lil-Mulej Ġesu iserraħ l-għajnejn tiegħu fuqna u jenna biex noħorġu fil-beraħ iż-sbuħija tagħna, il-ġmiel interjuri tagħna. U allura jekk hemm xi ħadd li iħoss li huwa ikraħ, iħoss li huwa imlibbes bil-bies maħmuġ, jiena nagħmillu appell matul dan ir-Randan biex iħalli lil Kristu jgħinu iħares lih innifsu bl-għajnejn tal-Mulej. Il-Mulej li kapaċi jara il-ġmiel moħbi li hemm fil-bniedem. Nagħmel stedina allura biex dawn il-ġimgħat tar-Randan niftħu qalbna u widnejna għall-kelma tal-Alla. Fl-eżerċizzi pereżempju, fit-talb li aħna nagħmlu fir-riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla. Għaliex din il-ħarsa ta' Kristu tista' tenna nintebħu bil-ġmiel moħbi li hemm ġewwa fina. Il-ħarsa ta' Kristu tista' tlibbisna il-ġmiel. Dan ukoll huwa l-appell li għamilna aħna l-isfijiet fl-ittra pastorali li wassalnielkom għal dan ir-Randan imqaddes. Jalla dawn il-jiem nagħmluha iktar ma' Kristu u nsebħu kull fejn aħna nkunu. Il-paċi magħkom.